darba oħra ninsabu għand World Pro Racing hawnhekk ġewwa Monte Cristo għal kompetitur ieħor mill-Enemed World Pro Racing Challenge. Tid darba għandna magħna lil Nathan Vella. Nathan, għidilna ftit l-esperjenza tiegħek s'issa fis-sim racing. Jiri nil-bdejt jisu lej erba' snin ilu, kont l-ewwel insuq fuq simulator ta' kuġinowi, mbagħad tħajjart u xrajt wieħed għalija. U minn hemm kont qed nidħol f'online events u hekk u ġili kien hawn xlok l-events ukoll. Ma naqal ewwel hemm qgħod insuq fuq is-sim id-dar. Tajjeb, tajjeb ħafna. Issa, bħala Toban u McLaren, għandna xi idea jekk nafu xi trakka jew il-karozza? Toban kont ġili soqt fuq kien hemm challenge l-airport u l-McLaren overall hija karozza stable ħafna. Jiġifieri m'tantx hemmx tikkomplejnja f'dak il-mod. U Toban kont għamilt xi practice fuqha, jiġifieri ħassejtni konfidenti. Mela, ovvjament la Toban diġà soqta l-airport għattilna McLaren karozza favorita, ġifieri ovvjament nara daqsxejn waħda x'se jiġri. Sa naraw kif immorru fit-tellija. Nejt, inti liqa tajba tidher hemmhekk qegħdin naftit kif ħassejtek? Ħassejtni konfidenti ħafna, sajt nġib xi naqa' ħin l-ewwel hemm, imma overall kien fast lap, so ħossni mort tajjeb. Aħna ovvjament nawgurak nagħmlu kompetituri oħra, ovvjament nawgurawlek għar-riżultat. Thank you.